Il-Prim Ministru Robert Abela żar lil ħaddiema fil-lukanda l-ġdida tal-Embassy fil-Belt Valletta li saret b'investiment ta' 13 miljun euro. Il-lukanda ta' Erba' Stilel hija l-akbar waħda fil-Belt Valletta u hija parti minn proġett ambizzjuż li sar fil-kumpless Embassy. Il-proġett inkluda rinnovazzjoni ta' 11 solar bil-lukanda Embassy tinkludi 81 kamra, 2 ristoranti, bar, kamra mamra l-laqat, pixxina fuq il-bejt b'temperatura kontrollata sabiex tintuża s-sena kollha u kmamar tal-fitness u sbuħija. L-Embassy li ma' ħafna baqgħet sinonima maċ-ċinema inkludiet ukoll 6 swali taċ-ċinema b'waħda żgħira li tista' tinkera bħala ċinema privata u xi ħwienet oħra li ħadu l-opportunità sabiex ikabru l-ispazju tagħhom. Waqt iż-żjara tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela innota b'sodisfazzjon dan l-investiment u tenna li għalkemm kulħadd għadu kawt minħabba l-pandemija m'għaddietx, l-operaturi fis-settur turistiku wkoll jemmnu li ġejjis minn aħjar. Tajt il-kelma li l-appoġġ tagħna bħala gvern se jibqa' hemm u li m'għandniex naqtaw qalbna kif wara kollox jixed l-investiment li sar f'dan il-kumpless, qal il-Prim Ministru Abela. Id-Direttur Maniġerjali Bettina Zoppardi qalet li dan il-proġett jirrifletti l-viżjoni tal-kumpanija li toħloq post ta' akkomodazzjoni u rikreazzjoni mill-aktar modern u komdu fiċ-ċentru tal-Belt Valletta. Zoppardi temmet tesprimi l-ottimiżmu tagħha għal fatt li issa reġa' fetaħ is-suq turistiku f'Malta. Fil-fatt spjegat li d-domanda li qed ikollhom għall-akkomodazzjoni fil-lukanda xhur li ġejjin hija waħda inkoraġġanti ħafna u bekk qed jistennew sajf mill-aktar pożittiv.